Aħna ma nistgħu qatt inħallu lil xi ħadd jaqa' lura. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar miżura oħra soċjali waqt attività politika f'San Pawl il-Baħar. Fil-fatt il-Prim Ministru ħabbar kif il-lifa tieni ġenitur se jiġi estiż għal dawk li jaħdmu għal rashom. Dak il-persuni li huma self-employed, dak il-missirijiet li huma self-employed se jkunu qegħdin jibbenefikaw daqs kull missier jew tieni ġenitur ieħor minn din il-miżura illi konna introduċejna. U naturalment din dal-benefiċċju se jkun qed jerfgħu kollu kemm huwa l-Istat. B'hekk simili għal kif tħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa, dawn il-persuni se jkunu qed igawdu minn mizzija tal-liv imħallas lil ġenituri li jaħdmu għal rashom. Il-Prim Ministru rimarka kif il-Gvern diġà wettaq miżuri soċjali b'saħħithom fejn semma fost l-oħrajn it-tisħiħ fiċ-Children's Allowance, iż-żidiet fil-pensjonijiet, il-benefiċċji soċjali u t-tnaqqis fit-taxxa iżda mhux biss. Però nemmen ukoll illi tal-miżuri fil-waqt li huwa importanti li nibqgħu insostnuhom u nistgħu insostnuhom għax għandna ekonomija li hija b'saħħitha u li qiegħda trendi u għaliex il-pajjiż huwa finanzjarjament b'saħħtu. Nemmen ukoll illi dak il-pass hekk importanti li issa irridu naslu għalih huwa dak illi il-ġid materjali li qed toħloq l-ekonomija tkun tista' żewġu m'aktar kwalità tal-ħajja. Fost it-temi li tkellem dwarhom il-ħadd filgħodu, Dr. Abela semma x-xogħol biex f'pajjiżna terġa' titwaqqaf il-qorti tal-kummerċ. Issa se jkollna l-ħolqien mill-ġdid ta' din il-qorti mhux bi speċjalizzata, imma li se tkun differenti kompletament mill-primawla tal-qorti ċivili, ġifieri se jkollna qorti tal-kummerċ vera u propja, f'binja separata liha, qorti li mill-imħallef wieħed li bħalissa jippresjedi se jiżdiedu għal 2 biex indaħlu iktar effiċjenza fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Il-Prim Ministru spjega kif din il-qorti li se tkun qed tiġbor fiha s-settur marittimu f'pajjiżna tibni fuq riforma li kienet saret fl-2018 fejn il-primawra tal-Qorti Ċivili kien żdiedilha ġurisdizzjoni fuq dawn il-każijiet. Hawn tenna kif qal kemm ir-riforma ħadmet issa wasal iż-żmien li tkompli titjieb. Dr. Abela temm id-diskors tiegħu billi rimarka l-importanza tal-għaqda biex il-Partit Laburista jibqa' jilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies. Spalla ma spalla nistgħu nelbu kull sfida li tiġi qudiemna u għalhekk imma li rridu nibqgħu dejjem maqudin. Spalla ma xulxin biex iwieġbu għar-realtajiet tan-nies, biex iwieġbu għax-xewqat tan-nies. Ħalli fil-budget li ġej nibqgħu nagħtu u noffru soluzzjonijiet u mhux il-qtieħ il-qalb, il-pożittività u mhux in-negattività, ir-rieda u mhux l-apatija. Għalhekk se nġeddu Malta pajjiżna. Grazzi.